Veni ad Betlem, dan huwa l-isem ta' wirja tal-akbar presepju f'Malta, magħmul mill-ġablo li kejjel 34 metru. Iltqajna ma' Sandro Farrugia fil-garax tiegħu f'Ħalluqa fejn urina d-dettalji huwa mirqum bih dan il-presepju grazzi għas-sena li wiret mingħand missieru li ħalla din id-dinja 20 sena ilu. Viżibilment emozjonat huwa qal li din kienet il-ħolma ta' missieru li għamel ukoll Pastur Buċċu. Sabebbux, f'Qatara, għasafar tal-għada, għasafar tal-bejt, ħamim, gemim, xuttaf, barbaġan, daqqu. Li bdejt nimmaġina li nista' nagħmel, għamiltu. Dis-sena għamilt żewġ vaski wkoll li hemm il-ħut, vera, hemm il-ħut ħaj ukoll ġafier, għandi l-ilma jaqa' minn 3 metri għoli. Dejjem kienet ix-xewqa tiegħi li nagħmel l-ilma nieżel minn masaf. Għasafar fis-siġar bejjem bid-dem ħireġ, ilma, nar u saħansitra ħut ta' veru u dettalli jmur lil mill-lajn. Farrugia tkellem ukoll dwar diversi uċuħ li inkorpora fil-pasturi. Nħossni sodisfatt li wasalt narġa' ngħid li qtajt ix-xewqa ta' missieri. Tarajtu tafal xej, ġab li qalbi ġunġliena, f'qajt nibki, s-soltu għax qed namozzjona ruħi meta nsemmi l-missieri. Barra minn hekk u inkluda l-uċuħ ta' kuġinuh li kellu bżonnijiet speċjali u li ħalla din id-dinja u wiċċ Sara Vincenti, tifla ta' 5 snin li tilfet ħajjitha minħabba l-marda eridija tal-kanċer. Ġiet waħda u jekk mara u bdiet titkellem miegħi malli qed tilha li missieri qalt li jiena meti tliet tifla ta' 5 years. Qalt li tagħmilha? Qed tilha ngħidlu naraw nagħmlu wiex. U hija għamilta, hija Sara Vincenti, mietet 25 years ago ilu, qiegħda hawnhekk qiegħed Anġlu. Kelli l-ħsieb li nagħmel kuġin tiegħi, kien bi bżonnijiet speċjali miet, ħadd permess mingħand il-ġenituri tiegħu li jiġu t-sijiet tiegħi u hija. Għamiltu ħdej missieri jżommlu jdeh biex jieħu ħsiebu fil-ġenna. Farrugia tkellem ukoll dwar il-proċess ta' biex jarma dan il-presepju li ħadlu madwar 4 snin sa mill-2019. Spjegalna kif kull ma jmur huwa dejjem iżid ikabbar u jżid id-dettall fosthom grazzi għal pasturir Franz Muscat. Din il-wirja hija miftuħa l-pubbliku fi triq ġdida f'Ħalluqa, is-sibtijiet u l-ħdud mid-9 sa nofsinhar u mit-3 u nofs sad-9. Dan fil-waqt li fost il-ġimgħa jiftaħ mill-4 u nofs sad-9.